Jinsabu fil-fażijiet finali ix-xogħlijiet fuq l-akbar investiment f'Għawdex b'rabta ma' infrastruttura sportiva. Il-Gozo Indoor Sports and Aquatic Pavilion se jkun kumpless uniku fejn mhux biss huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'pajjiżna iżda se jkun qed jagħti dimensjoni oħra lill-isports f'Għawdex u anke fuq livell nazzjonali. Dan il-kumpless li se jkun mifrux fuq medda ta' 5000 metru kwadru se jkun faċilità li tmur lil hinn mill-qasam sportiv relatat mal-hawn. Iżda se jinkorpora dixxiplini sportivi oħra fosthom sports tax-xibka, inkluż volleyball, netball, padel u sport ieħor. Aktar minn hekk, se jkun hemm sala dedikata biex tospita sezzjonijiet tal-ġinnastika u għasfin, kif ukoll table tennis u arti marzjali. F'kumment ma' One News, is-segretarju tal-Gozo Sports Board, Kevin Azzopardi, spjega l-iskop ta' dan il-padiljon u kif se jkun qed jilqa' numru kbir ta' studenti u atleti. Skopu illi apparti li jitgawda b'mod regolari mill-komunità sportiva Awċija wkoll matul il-ħinijiet tal-iskola jitgawda mill-istudenti Awċin, però aktar minn hekk ukoll nattiraw il-parteċipazzjoni ta' atleti u avvenimenti internazzjonali lejn Għawdex. Allura jkun parti mill